Fil-Kalkara ġie inawgurat spazju aħdar bl-isem ta' ġnejnet Iċkejkenzjam f'Wesat is-Salib tal-Assedju. Dal-ispazju ta' rikreazzjoni f'żona residenzjali qed jikkommemora l-memorja ta' Ċkejkenzjam li kien mill-Kalkara u li ħalla din id-dinja fl-età ta' 3 snin. Il-vjaġġ kiefer ta' Żjam beda fl-età tenera ta' 4 xhur. Tul ħajtu Ċkejken sifer għall-kura l-Ingilterra biex jingħata trattament għal kundizzjoni li twiled biha magħrufa bħala Griselli syndrome. Dan il-ġnien ġie inawgurat mis-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina flimkien mal-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul. Il-ħolqien ta' dan il-proġett kien appoġġjat finanzjarjament minn Project Green kif ukoll l-iskema għall-iżvilupp u t-titjib fil-kundizzjonijiet tal-bandli f'lokalitajiet bejn Malta u Għawdex mid-Direttorat għall-Gvern Lokali. Din l-inizjattiva ta' 145,000 euro kienet tinkludi ir-rivitalizzazzjoni ta' 335 metru kwadru ta' spazju pubbliku bl-installazzjoni ta' tamir tal-lob, landscaping bis-siġar u arbuxelli, bankijiet u amara oħra ta' barra. Dan il-bandli inkludi wkoll kameras tas-sigurtà kif ukoll ċnut tal-injam għas-sigurtà u s-sigurtà pubblika u sar bl-appoġġ tal-Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża u Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Is-Sindku tal-Kalkara għal kif minn żona bla użu dan il-post issa se jitgawda mir-residenti u dawk tal-madwar. Dan il-proġett sar fuq proposta li jiena ddejt lill-Kunsill Lokali tal-Kalkara biex b'fondi addizzjonali nbidlu din iż-żona minn post li kienet bla użu, kien post abbandonat, għal żona rikreattiva għall-użu tal-komunità. Ġnejnet il-Ċkejken Żjam għandha tibqa' memorja għat-tfajjel Żjam li sfortunatament ħallina fl-2018 u allura issa hawnhekk għall-ewwel darba f'dawn l-inħawi għandna bandli u żona rikreattiva għall-użu ta' kulħadd. Dwar dan tkellem ukoll il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul. Kuntenti ħafna li bħala Project Green tajna l-appoġġ kollu neċessarju sabiex jitwettaq dan il-proġett sabiħ propju fil-qalba tal-Kalkara. Kienet parti mir-responsabilità korporattiva u soċjali tagħna li naraw l-ispazju li kien forsi mitlu illum jingħata l-ħajja mill-ġdid, spazju ta' kwalità propju fejn jgħixu n-nies.